James Paspati from the Kelemi.com. What is it all about? Kelemi.com basicamente hija pjattaforma ħajdura hekk ta' għajnuna fejn wieħed jista' jfittex support, però għandibdew nispjegaw ftit. Anka isim jurik mill-ewwel li għandha konnotazzjoni mal-internet. Jiġifieri Kelemi.com hija website sewa immirata lejn iż-żgħażagħ ngħidulu hekk. Mela dik kien hemm idea ta' ġiex NGOs, waħda minnhom hija l-SOS Malta u l-oħra kienu s-Sereżjani ta' Don Bosco, illi ġitom idea ta' x'hemm bżonn nagħmlu biex nilħu aħjar iż-żgħażagħ tal-lum il-ġurnata. U flimkien għaqdu l-forzi tagħhom biex jibdew jaħsbu fuq dan il-proġett. Eventwalment inaqdu magħhom anke l-appoġġ u l-Aġenzija żgħażagħ u twaqfet kellimni.com illi bażikament offri tliet affarijiet nistgħu narawhom anke daqsxejn flimkien. Mela, weħ mill-annijiet huwa illi tinforma, qed toffri lok ta' informazzjoni. Ġifieri meta wieħed jidħol fis-sit kelimni.com għandek xi 15 il-issue relatata maż-żgħażagħ. Li dawna ivarjaw minn bullying, sa komunikazzjoni mal-ġenituri, sa anka kif għandhom nużaw it-teknoloġija aħjar. Sewa, u għal-kull issue klim professjonali miktub tal-imot li wieħed faċli jifmu, u apparti minn hekk anka wkoll hemm videos informattivi maħdumin anka fuq ix-xena lokali, ġifieri litterament jilħu eżatt lan taż-żgħażagħ Maltin ħajdu hekk. Issa, parti minn hekk il-website ukoll għandha element iktar humoristiku, iktar ta' entertainment, infatti hemm anke xi lob online jistgħu jintlabu, wieħed jista' anke jbiddel backgrounds, hemm videos iktar informattivi, anke hemm videos ta' mużika, dak huwa l-element iktar ħajdu hekk ġovanili, iktar playful. U mbagħad huwa l-ikbar għan ta' din il-website huwa li ż-żgħażagħ jagħmlu kuntatt magħna. U hekk qed inħeġġu iż-żgħażagħ li jkollu għaddej minn xi diffikultà biex jagħmlu kuntatt magħna. Mela dak huwa t-tielet għan iktar importanti ta' dan is-servizz. Li żagħżugħ jew żagħżugħ għaddej minn xi mument daqsxejn diffiċli m'għandhomx lejn min iduru, issa jista' jkun għandhom lejn min iduru ma' forsi hija kwistjoni li jistħu xi ftit jitkellmu fuq dan is-suġġett forsi mal-ġenituri, u allura għandhom bżonn l-ewwel daqqa tit, allura hemmhekk inkoraġġuhom jitlu fil-website, hemm is-sezzjoni tan-nofs biex tagħmel kuntatt u tista' tagħmel kuntatt magħna bitlet modi. Mela, l-ewwel kuntatt huwa l-emails. Mela wieħed jista' hemm formola żgħira kemm jimliha u jikbilna il-problema jew is-sitwazzjoni li jixtieq jitkellem fuqha. Jista' jkun li anke jkollu sitwazzjonijiet iktar ta' natura ħafifa li jixtieq jaqsam magħna u jixtieq xi feedback fuqha. Hemmhekk ninkoraġġuh jikbilna. Issa, meta tnejt jikbilna, il-min qed jikteb, sewwa, għax din hija importanti. Importanti wkoll. Kif għandna diġà dana hemm erba' entitajiet kollha professjonali immens kif għandna ġifieri ġiex NGOs u anke ġiex dipartimenti minn għatar il-gvern appoġġu l-Aġenzija żgħażagħ. Allura meta ngħidu jikdbilna dan qed jagħmel kuntatt ma' tim ta' professjonisti u ma' tim ta' professjonisti u volontira li flimkien jaħdmu biex dawna jagħtu dik ir-risposta dik id-daqqa tit li iż-żgħażagħ għandu bżonn. Mela, nejdu ġibna eżempju li xi ħadd pereżempju għandu problema ta' bullying fl-iskola, forsi tiddejja jitkellima jew m'għandux ma' min jitkellima, kitbilna email, aħna nirċevuh, naqrawh u nagħtu l-feedback tagħna li żgħażugħ. Sewa, tajb li ngħidu li s-servizzi tagħna kollha li noffru huma kollha konfidenzjali, jekk wieħed irid jiġifieri jista' anke ma jsemmix ismu, jibqa' anonimu, huma kollha konfidenzjali u nużaw il-privatezza kollha ta' tal-individwu. Dak fejn ngħidu hemm ħafna drabi jkun hemm natura delikata tal-affarijiet li jinkitbu, allura wieħed irid joqgħod attent aħna nużaw il-provokazzjonijiet kollha li hemm bżonn. Mela, s'issa semmejna l-emails. L-emails huma ovvjament 24/7, jiġifieri wieħed jista' jikbilna at any time aħna nirċievu risposta u kemm jista' jkun malajr nerġgħu nikbulu lura. Mbagħad apparti minn hekk għandna s-servizz taċ-chat. Iċ-chat huwa iktar interattiv. Iċ-chat użu permett intet iċ-chat ma' xi ħbib tiegħek fuq Facebook jew hekk. Imma bl-istess mod jidħol fil-website hemm ħinijiet partikolari meta jkun miftuħ iċ-chat li dawn huma l-erba u l-ġimgħa mis-seba' ta' flaxija sa' 11 ta' billej, mela l-erba u l-ġimgħa bejn is-seba' u 11 ta' billej inkun qegħdin online, ġifieri iċ-chat ikun miftuħ, kif ukoll is-sibt fil-għodu. Is-sibt fil-għodu bejn l-10 u s-satej ta' wara nofsinhar.
Mela, fiċċet ħajġri l-istess, pero inti ħajkollok ir-risposta immedjata. Ġifiri xi ħadd kitiblek u inti dak il-ħin stess weġibtu. Aħna kif ngħidu għandna t-tim ta' professjonisti tagħna u nistrenjati li dak il-ħin stess ħajwiġbuh. Sewa, iċċett ukoll nfakkar li wieħed jista' jibqa' anonim, biex aħna qasbis nistaqsuk xi smek u minn inti, ġast jekk għandek sitwazzjoni tixtieq tiddiskutiha. Servizz ieħor li nofru fejn il-klijent jista' jagħmel kuntatt magħna huwa s-servizz tal-forum. Isibu wkoll fuq il-website kellimni.com. Is-servizz tal-forum bażikament hemm lista ta' diskussjonijiet diġà għaddejjin. Fil-forum x'jiġri? Fil-forum aħna b'għandna diskussjoni pereżempju għal-mod tal-kelma fuq l-abborti, fuq is-suwiċidi jew fuq kif għandna morru l-iskola, affarijiet hekk. U iż-żgħażagħ bejniethom jaqbdu din id-diskussjoni, jibdew jiġbu xulxin. Hemmhekk ukoll fil-forum wieħed jista' jibqa' anonimu. Ovvjament inserraħ moħħ il-pubbliku dak li kollha jixtiequ jużaw il-forum illi mhux kull ma ħad ikteb neċessarjament ħajġi postjat. Għax aħna nagħmlu filtering ta' dak kollu li jidħol. Jiġifieri ma neħħu xejn ħlief meta xi ħadd nindunaw illi mhux qed ikun serju jew qed joqgħod jikteb affarijiet illi mhumiex flokhom li jinkitbu f'dan il-forum. Bażikament dawk huma t-tliet metodi ta' kif wieħed jista' jagħmel kuntatt ma' kellimni.com. Naturalment minn barra kif qed inti all work and no play dal-xismu. Huwa wkoll il-website hija hemm ċajt hemm DVDs hemm forsi li tlaq xej miftuħ li mbagħad ukoll wieħed jista' issir bħala website favorita li wieħed irid jagħlieq. Ja jena rasu, juh pjaċir, forse reċħaċa dwarum. Ija, ma, in-natura ta' kellimni.com miex biss illi niddiljaw ma' problemi, ma' wieħed forsi anka ġitu okkazjoni għal ħanoqt nilgħab xejn logħba, għan nara daqs xejn video informattiv. Sewa, għax kif qed ngħidu, in-natura tas-suġġett ġajja tqila fejn għandi fissa. Allura kien nemmnu ħafna li wieħed għandu ċans li jintef hemmhekk u ngħidu hekk mhux itħabber rasu mill-problema li għaddej minnha xi ftit ħin. Fosthom kellimni.com hija website interattiva ħafna, nagħtu lok anke fejn wieħed jista' jbiddel il-backgrounds, sewa, jitfa' anke xi mużika favorita tiegħu. Biex bekk anke waqt li forsi qed jiftaħ qalbu magħna qed iħossu komdu. Sewa. So,